Il-kumpanija Melita Marine Group li tieħu ħsieb il-manutenzjoni ta' mijiet ta' bastimenti ser tkun qed tagħmel investiment massiġġ ta' 5 miljun euro għal servizz tal-ogħla kwalità fis-settur marittimu u tal-inġinerija. L-investiment ser jikkonsisti f'manifattura ta' settijiet tal-ġeneraturi f'Malta u estensjoni tal-faċilitajiet f'Bulebel. Dan fil-waqt li l-kumpanija ser tinvesti f'hydroponics u renewables u ippjanar ta' 10,000 kW dynamometer fil-Greċja disponibbli għall-użu kummerċjali. Dan l-investiment ser isarraf ukoll f'aktar impjiegi għal ħaddiema Maltin. Id-direttur tal-kumpanija Pierre Balzan spjega kif l-għajnuna li qed jagħti l-Gvern tul din il-pandemija kienet kruċjali sabiex l-investiment ikun jista' jkompli jsir. L-għajnuna li nirċievu aħna regolarment mill-Gvern qabel il-Covid u waqt il-Covid hija importanti immens biex aħna nibqgħu niżviluppaw il-pjanijiet tagħna kemm ġo Malta u wkoll ġo pajjiżi oħrajn barranin. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri tkellem fuq il-ħidma strateġika lejn il-ħolqien ta' ekonomija iżjed diversifikata. Is-sabiħ tal-ekonomija Maltija u propju s-saħħa tal-ekonomija Maltija tiġi mill-fatt li hija ekonomija diversifikata. Hawnhekk qegħdin nirrappreżentaw settur ieħor dak allura tal-industrija marittima li huwa settur b'saħħtu ħafna għall-ekonomija Maltija jħaddem il fuq minn 15,000 persuna b'mod dirett. U allura investimenti bħal da fl-eqel tal-pandemija jkomplu juru s-saħħa u l-potenzjali dil-industrija għandha. Il-Ministru għat-Trasport Ian Borg spjega kif pajjiżna dan is-settur għandu potenzjal qawwi għalhekk stqarr li l-ispazju limitat li għandna f'pajjiżna irrid ikun użat sew. Rajna hawnhekk hemm ħadmu Maltin, anke barranin, però maġġor parti assoluta ta' ħaddiema Maltin. Ħafna minnhom ex tarznari illi qed jgħaddu l-esperjenza tagħhom anke liż-żgħażagħ. Però rridu li l-ispazju jiġu utilizzat sew. Allura deċiżjonijiet illi ħadna sabiex innatfu fejn hemm spazju utilizzat ħażin imma nagħtu lil kull operatur, jiena ċert li kull operatur irid l-istess ġid u interess, allura l-ispazju u s-support kollu meħtieġ.